Fl-aħħar sigħat, sitt persuni fiequ mill-coronavirus f'pajjiżna u sitt persuni oħra rriżultaw pożittivi. Il-total ta' nies Mfejqa tela għal 433, filwaqt li dawk pożittivi mindu feċ l-ewwel każ f'pajjiżna huma 496. Il-każijiet attivi bħalissa huma 58. Mis-sitt persuni li fiequ, persuna waħda għandha bejn 20 u 29 sena, oħra għandha bejn 40 u 49 sena, oħra bejn 50 u 59 sena, persuna li għandha bejn 60 u 69 sena u żewġ persuni ta' bejn 70 u 79 sena. Is-sitt każijiet ġodda rriżultaw minn fost 1120 test. L-ewwel każ minn dawn huwa ta' Maltija ta' 48 sena li kellha sintomi ta' nuqqas ta' xam fit-8 ta' Mejju. Hija kienet fi kwarantina wara li aktar kmieni din il-ġimgħa irriżultat pożittiva omma. It-tieni każ huwa Malti ta' 51 sena li fid-9 ta' Mejju kellu ejja u ġieħ ta' ras. Qed isir l-eżerċizzju ta' contact tracing mal-familja tiegħu u fuq il-post tax-xogħol. It-tielet każ huwa Malti ta' 89 sena li huwa pazjent fl-Isptar Karin Grech. Il-qagħda medika tiegħu hija stabbli. Dan l-anzjan kien fl-istess kamra mar-raġel li tilef ħajtu l-ġimgħa l-oħra wara li kien infettat bil-COVID-19 fl-istess sptar. Dan l-anzjan li rriżulta pożittiv fl-aħħar sigħat wara li s-sibt kellu sintomi ta' deni u sola kien sarlu test meta mit l-anzjan il-ġimgħa l-oħra u kien ġie negattiv. Wara li rriżulta pożittiv il-ħadd saru 15-il test fuq pazjenti fis-sala u 45 test fuq il-ħaddiema li kollha ħarġu negattivi. It-tlet każijiet l-oħra huma marbuta ma' xulxin. Irriżultaw pożittivi żewġ professjonisti tas-saħħa fl-Isptar Mater Dei li kellhom kuntatt bejniethom fis-7 ta' Mejju, Maltija ta' 27 sena u Maltija ta' 25 sena. Wara li rriżultaw pożittivi dawn iż-żewġ ħaddiema saru 14-il test fuq ħaddiema oħra u 8 testijiet fuq pazjenti fis-sala u hawnhekk irriżulta pożittiv pazjent Malti ta' 53 sena. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Karin Grech spjegat għaliex f'ċertu każijiet bniedem jirriżulta negattiv għat-test u jiem wara jirriżulta pożittiv. Dan it-test dejjem tagħmlu repetut meta jkollok persuni f'din is-sitwazzjoni għaliex inti hemmhekk taqbad dan il-testijiet, taqbad propju l-mikrobu skont l-ammont ta' partiċelli tal-virus li jkun hemm propju fil-gerżuma. Il-Professur Grech qalet li s-sitwazzjoni f'pajjiżna hija stabbli u appellat biex il-pubbliku jibqa' jsegwi l-istruzzjonijiet tal-awtoritajiet tas-saħħa. Bħala numru ta' każijiet kellna 6, imma kellna 6 każijiet oħra li fiequ, allura bqajna wkoll f'sitwazzjoni li hija stabbli u dejjem infakrukom anke llum fil-ġurnata tal-jum l-om importanti li aħna dejjem għandna nżommu social distancing u nevitaw li nitħaltu ma' nies oħrajn li s-soltu ma jkollniex daqshekk kuntatt magħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.